Aħna ħan iċċekkjaw kemm inti mammi tajba u nagħmlulek it-test tal-mamis. U Mendi li stibdek tiġi miegħi għan-nofs u ħaċab ċejpa, sinjuri, u dan it-test li ħanamilek huwa test tal-mamis. Ħansaqsik xi mistoqsijiet li għandhom x'jaqsmu mal-mamis ma' tfal iktar żgħar tajb nmorru ftit lura fi żmien u biex intik inċentiv biex tmur tajjeb jekk ma ġibx iktar minnhom tajbin ħanġiblek il-ħabib tiegħek li kont int qgħid miegħu l-Ingilterra u ġibtu Malta. Il-Ġurdien. U għajja, jien nibża minnom ta' Le, għammek ħajbqa moti. ħajbqa moti. Mur għammek għan-nofs, ek joġbok għajkin, għalissa zommu fil-bot, tajjeb. Timer, ek joġobkom, timer, u nitilqu bl-ewel. Ġek ġibu ħzina. Il-Ġurdien jiġi ħdejna, tajjeb. Enni naqamar. Mela, itfu l-mużika, timer bis, tlaqna l-ewel wahda. Il-kulur iswed tajjeb li tilbsu meta jkollok tarbija żgħira, iva jew le? Le. Le, għaliex? Għax mux kulur sabiħ. Tajba imma xi tiċpis jidher ħafna fuq l-iswed. Toħċa b'xejpa, sinjuri, ejja. It-tieni waħda. Jekk tajt kelma ħażina, x'jagħmlu tfal? Jirrepetu. Brava, tieni waħda tajba ta' b'xejpa, sinjuri. Jekk xi ħaġa hija importanti għal ommhom, x'jagħmlu tfal? Anka l-kbar dawn. Isa? Jekk xi ħaġa hija importanti għall-omm, x'jagħmlu tfal? Ikisruha. Jinsuha ħafna drabi. Mhux tajba, mhux tajba, li jmiss. X'jiġri jekk inti tkun għajjiena, x'jiġrilhom it-tfal? U jibku. Le, it-tfal ikunu. Sabtu saqajhom? It-tfal ikunu iktar indimunjati it-tfal meta tkun għajjiena. Le, di tajba ġibta. Tajba ġibta. Kellem katna X'għandek tagħmel meta tfal jagħmlu dak li intom l-Ingliż għadu tantrum fil-pubbliku? X'għandek tagħmel? Twarbu fil-ġemp. Tifel? U tfemu il qiegħed jagħmel ħażin. Le, U tħalli. tipprova tifhem għalfejn qed jagħmilha. Titlifhom u taparsi mhux tfal tiegħek. Marret tajjeb, sinjuri, marret tajjeb u fl-istess ħin nistgħu norulek il-Ġurdien biss. Ma nżommija. Sommija u noruk il-Ġurdien ikxef il-Ġurdien. U m'għandek Ġurdien xejn għal darbora, sinjuri, ġibna il-Peppi! Osra.